Fetaħ b'mod uffiċjali l-istaġun tas-saħt tal-enep għal produzzjoni tal-inbit. Bħal dejjem il-bdiewa bdew jaħżdu l-varjetajiet bikrin tax-Chardonnay u l-Moscato u mistenni jkomplu jaqtaw il-varjetajiet l-oħra. Waqt żjara falqa li minna bdew jinqataw l-eniqet minn Madweli, id-direttur tas-servizzi ta' riċerka u konsulenza f'dan il-Ministeru tal-Agrikoltura Jurgen Mifsud spjega l-appoġġ u l-pariri li qed jingħataw lill-bdiewa biex isaħħu l-kompetittività u r-reżiljenza tagħhom. Aħna qegħdin nieħdu il-feedback mingħand il-bdiewa tagħna Maltin u Għawċin fejn aħna qegħdin nisimgħu l-problemi tagħhom li jintaqgħu magħhom fil-ġurnata ta' kuljum u permezz ta' dan aħna nġibu esperti ta' agronomi u aħna nagħtu suġġerimenti bbażati fuq riċerka sabiex intejbu lil dan is-settur. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo qal ħsat tal-enep huwa pass importanti li jfakkar fil-valur tal-bdiewa li bix-xogħol tagħhom jagħmlu l-inbejjed Maltin u Għawċin prodotti distinti u apprezzati. Innota wkoll li minkejja kull sena iġġib magħha ċirkustanzi tagħha l-prodott finali ikompli jispikka fil-kwalità tiegħu. Żied il-Gvern permezz tad-Direttorat il-ġdid tar-Research and Advisory Services fiħdan il-Ministeru u s-Servizz AgriConnect qed ikompli joffri appoġġ u pariri bbażati fuq ir-riċerka sabiex il-bdiewa jkunu dejjem mamra b'informazzjoni u għodda biex isaħħu l-kompetittività u r-reżiljenza tagħhom. Fl-aħħar snin il-bdiewa Maltin u Għawċin li kkultivaw l-eneb ipproduċew eneb għal madwar 2 miljun fl-xkun inbit iċ-ċertifikati li huma ta' kwalità.